L-Assoċjazzjoni Awċija ta' Turizmu, il-GTA, esprimiet tħassib dwar il-blokka flets li ġiet approvata bi it il-tempi tal-ġgantija. L-Assoċjazzjoni tenfasizza l-ħtieġa li dan is sit ta' wirt bla paragun jiġi salvagwardjat għal-ġenerazzjonijiet futuri. Il-GTA insistit li għembżon jinsab bilanġ bejn l-aspirazzjonijiet tal-izvilup ma l-importanza li jitħarsu t-teżori storiċi. Fil-waqt li għal zvilup responsabli, L-Assoċjazzjoni ta' Turizmu Tawdex sostniet li kull progress għandu jkun armonizzat mal karatteristiċi intrinsiċi li jiddefinixxu l-industrija turistika tal-gżira. Dan is sentiment joħroċ anke fil-proposti tagħhom għal baġit fejn kienet issemmiet l-importanza li, li l iżvilupp jiġi bilanċjat mal-preservazzjoni tal-wirt u l-ambjent, xi ħaġa li donnu qed tiġi injorata mill-Gvern, tant li anke l gozo Business Chamber esprimiet diżappunt dizappunt tagħha għal din il-blokka li ġiet approvata mill tal pjanar Il-GTA minnaħa ta il tagħha minna li r-responsabilità li jiġi salvagwardjat dan it-teżor kulturali hija kemm obbligu nazzjonali kif ukoll impenn internazzjonali l associazzjoni ta' Turizmu ta' Għawdex li l-prosperità ta' Għawdex teħtieġ bilanġ delikat bejn l-svilupp u l-konservazzjoni tal-wirt kulturali. Sabiex jiġi zgurat li konna komunità b'saħħita fejn ir residenti jgħajxu, jaħdmu u jirnexxu f'armonija mal-passat sabiħ li għanna bħala poplu. Il-GTA jt-tisħa u koll li ż-żamma tal-wirt kulturali u storiku huwa imprezzabli. Sentiment li ġi espress b'saħħa anke mill-Partit Nazjonalista, meta kommenta dwar dan il-permess li nħareċ mill-autorità tal-Pjanar.